Il-ġurnal Malta Today żvela parti oħra mill-istorja li ddominat il-kampanja elettorali li għaddiet. Storja li issa sar protagonist fiha wkoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kontestant tal-kariga ta' mexxej Simon Busuttil. Huwa mifhum li l-eks Prim Ministru Laurence Gonzi u l-kabinett tiegħu bil-moħħbi u minn wara dar kulħadd irregalaw is-somma ta' 5 miljun euro lill-kumpanija Shell ftit jiem biss wara li ġie żvelat fil-midja l-akbar każ ta' korruzzjoni li qattra pajjiżna, dak brabta max-xiri taż-żejt mill-kumpanija Enemalta. Dan il-ftehim li nżamm mistur mill-kabinett ta' Gonzi sar barra l-qrati, hekk kif ir-rappreżentant legali tal-kumpanija Shell f'pajjiżna Simon Busuttil kien ilu jipprotesta sa mis-sena 2004 dwar il-mod li bih kienet jinxtara u jiġi distribwit iż-żejt mill-kumpanija Enemalta. Il-Kummissjoni Ewropea ilha sa mis-sena 2011 li widbet serjament l-amministrazzjoni Gonzi PN dwar il-ksur tal-libertà tas-suq ħieles fid-dawl li l-Enemalta u waħda mill-kumpaniji li kienet tinnegozja fix-xiri u d-distribuzzjoni taż-żejt kienet ukoll timmaniġġja u taħżen il-provvista taż-żejt f'pajjiżna. Dan skont l-Unjoni Ewropea kienet jikser wieħed mill-prinċipji fundamentali tal-Unjoni Ewropea, dak tas-suq ħieles. Simon Busuttil u l-kumpanija multinazzjonali Shell kienu ilmentaw li l-Enemalta kienet qed tissupplixxi u fl-istess ħin taħżen iż-żejt tal-avjazzjoni meta s-suq f'pajjiżna suppost kien ġie liberalizzat hekk kif Malta kienet saret membru sħiħ fih dan l-Unjoni Ewropea. Simon Busuttil kien ilmenta li għalkemm ix-Shell kienet pruvat tidħol fis-suq tad-distribuzzjoni taż-żejt minħabba miżuri antikompetittivi li użat l-Enemalta hija ġiet imċaħda milli tkun tista' tagħmel dan. Fl-2004, għalkemm Busuttil kien diġà elett bħala Ewroparlamentari fisem il-Partit Nazzjonalista, huwa kien irrappreżenta lill-kumpanija Shell u kiteb lil Malta Resources Authority dwar dan il-każ. L-MRA kienet qalet li f'erba' ġimgħat kellu jintlaħaq qbil bejn il-Gvern Malti u l-kumpanija Shell dwar dan il-każ. Kien però 9 snin wara, eżattament ftit jiem wara li faqqa l-każ tal-korruzzjoni tax-xiri taż-żejt mill-Enemalta u f'nofs kampanja elettorali li dan il-ftehim kien intlaħaq. Dan il-ftehim li ntlaħaq barra l-qrati u li sawa lill-Gvern 5 miljun euro li biqbil mhux ser ikunu wkoll intaxxabbli.